Il-ħaddiema tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u ta' Media Link Communications appoġġjaw lil żewġ għaqdiet lokali li jaħdmu brisq il-vittmi tal-kanċer tas-sider. Dan hekk kif fl-okkażjoni ta' Pink October, ix-xahar dedikat għall-għarfien dwar il-kanċer tas-sider, ġiet organizzata ikla bil-flus kollha miġbura jmorru Brisk Action for Breast Cancer u Ewropa Donna. Sfortunatament fajti kelli wisq ħbieb close tiegħi li tlift għax il-ġlieda tal-breast cancer ma rnexxilhomx jelbuha. U importanti illi ikun hemm l-screening, ikun hemm it-tests kemm jista' jkun f'dak li huma l-iktar partijiet kmieni. Din kienet it-tielet sena konsekuttiva li ġiet organizzata attività simili għal dan l-istess għan Nobli. Il-pajjiż u aħna bħala kumpanija darba fil-sena għal xahar nieqfu nifmu l-diffikultajiet kbar li tikkawża l-breast cancer u ma nifmu iktar u iktar illi speċjalment jekk inti tagħmel testijiet u ma tibżax tagħmel testijiet nistgħu insalvaw il-ħajjiet. Aktar kmieni dan ix-xahar il-Partit Nazzjonalista ingħaqad mal-kampanja Pink October hekk kif id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista qed tinxtal b'lewn roża propju fix-xahar li huwa dedikat għall-għarfien dwar dan għall-kanċer.